Permezz ta' konsultazzjoni pubblika l-Gvern se jkun qed iżid spazji miftuħa ta' rikreazzjoni għal familji Maltin u Għawċin. Ħabar dan il-Ministru għall-Ambjent, it-Tibdil fil-Klima u l-Ippjanar Aron Farrugia fejn spjega li dan id-dokument ta' diskussjoni se jkun ibbażat fuq l-ikkampjar, caravans u anke picnics. Dan id-dokument se jservi ta' gwida fid-deċiżjonijiet u jinforma lill-Gvern fuq il-ħsibijiet tal-pubbliku fuq l-użu tal-art għal skopijiet ta' rikreazzjoni. Matul xhur li għaddew smajt il-karba tal-familji Maltin u Għawċin għal iktar spazji miftuħa, spazji ta' rikreazzjoni. Kien għalhekk li ħarisna lejn il-local plans tal-2006 fejn identifikaw żoni ta' fejn nistgħu nduhom lura lill-pubbliku, lill-familji biex jikkreaw rwieħhom. Farlabsi il-Ministru Farrugia għal li ż-żoni ta' rikreazzjoni huma dawk li jagħtu l-ħajja lill-komunitajiet għaliex jipprovdu ambjent aħjar u jikkontribwixxu għal kwalità ta' ħajja aħjar. Saħaq li l-Gvern beda l-proċess ta' rivoluzzjonar fl-ippjanar ta' pajjiżna billi joħloq spazji aktar ħodor. Għal dan il-pubbliku huwa mħeġġeġ li joħroġ bidejat fuq x'faċilitajiet jistgħu jiżdiedu f'dawn iż-żoni li huma diġà msemmija fil-pjanijiet lokali. Naraw ukoll illi qed nistiednu fl-aħħar mill-aħħar li sedin privati biex l-artijiet tagħhom li jinsabu f'dawn iż-żoni naraw mhux interessati illi jgħadduhom, ġifri jiġu utilizzati biex bekk il-familji jkomplu jgawdu in-natura ta' madwarna. Il-pubbliku huwa mitlub li jifli d-dokument u jibgħat l-opinjonijiet tiegħu fuq outdoors@pa.org.mt sa 30 ta' Marzu li ġej.